Numru ta' ristoranti membri tal-Assoċjazzjoni tal-Istabbilimenti tal-Catering nedew inizjattiva bilan li jkomplu jagħtu spinta lil qasam ta' ristoranti. Lejs qed joħorġu sistema ta' vouchers parallela ma' dik eżistenti u li jissarfu fir-ristoranti u l-barijiet. Matthew Paċ, segretarju ta' din l-assoċjazzjoni, spjegalna kif se jaħdmu dawn il-vouchers. Mela, bażikament għandna grupp ta' stabilimenti dak li ħadu din l-inizjattiva wara l-impatt tal-COVID vouchers is-sena l-oħra li deċidew joħorġu voucher bħala value added lil klient li jażel juża l-voucher f'dak l-istabbiliment tagħhom. Jiġifieri bażikament hekk f'ristorant ħal 20 euro voucher tal-gvern, dar restorant partikolari ħajtek 20 euro voucher minn dar restorant partikolari li jrid jintuża f'dak ir-ristorant biss. Jiġifieri importanti li nispjegawha jiġifieri din hija added value lil klient bħala gratitudni tal-li għażel juża l-vouchers dak l-istabbiliment partikolari. Però l-voucher li ħajtek in return irid jintuża f'dak il-ristorant partikolari, ġi bażikament it's added value lill-klient. Is-settur tal-catering li inkludi ristoranti, bars u każini fost l-oħrajn kien fost dawk li l-aktar li bata id-daqqa tal-pandemija fl-aħħar perjodu, bosta minnhom jibqgħu magħluqin għal diversi xhur. Din l-inizjattiva għandha l-ħsieb li dan il-qasam terġa' tieħi l-ħajja tant meħtieġa u biex tagħtih nifs wara li ħafna li jaħdmu fih batew xhur ta' inċertezza u piżijiet finanzjarji kbar.